Ftit jiem qabel il-vot finali fil-Parlament dwar il-Liġi għall-użu tal-Kannabis u evidenti li l-Gvern ta' Robert Abela se jdawwar il-kanuni tiegħu fuq l-entitajiet u l-persuni li ffirmaw il-petizzjoni kontra l-mod kif il-Gvern ħejja din il-liġi. Dan ħareġ biċ-ċar minn dak li qal il-Ministru Bonnici meta mistoqsi minn dan l-istazzjon dwar id-dikjarazzjonijiet ta' dawn l-għaqdiet li l-Gvern qed jaġixxi baġla u mingħajr ma konsultom. Għax quddiem dan it-tħassib, il-Ministru li ressaq il-liġi baqa' jinsisti li saret diskussjoni pubblika, xi ħaġa li l-għaqdiet qed jibqgħu jtennu li mhix vera, kif kien ikkonferma l-assistent direttur tal-UHM Voice of the Workers ma' Net News. Bħala numru ta' organizzazzjonijiet mill-imsieħba soċjali dak konna diġà ħriġna stqarrija pubblika fejn diskussjoni ta' ċerta maturità bħal di ikun mhux matur li ssir diskussjoni fejn hemm viċinanza ta' elezzjoni ġenerali u allura d-diskussjoni tista' tkun predominata minn numri ta' nies effettwati jew le, allura forsi wieħed jitkellem favur u kontra għax joqgħod jikkonsidra dawk in-numri u mhux nitkellmu favur u kontra għax dak il-ġid li rridu lis-soċjetà. X'testijiet ser ikunu qed isiru fuq l-impjegati u x'inhu permessibbli li jsir, jiġifieri dawn huma affarijiet li għadhom mhux iċċarati qegħdin fuq l-għadba ta' diskussjoni biex daw il-miżuri jkunu parti li l-liġi tkun tippermetti u fl-istess waqt imbagħad aħna bħala trade union ħammorru fid-dinja tax-xogħol u xi jsir fid-dinja tax-xogħol mhu ħajkun hemm xejn iċċarat. Kollha tikbu daw. Il-President Emeritus Kolejru Preka qed tikdeb ukoll. Nerġa' ngħid aħna nidejna white paper f'Marzu li għadda, illum qegħdin Diċembru. Minn Marzu sa Diċembru nidejna white paper għala il-proċess ta' konsultazzjoni, flejna l-white paper, studjajnija, iltqajna ma' kull min ħass li għandu jiltaqa'. Barra minn hekk il-Ministru Bonnici insinwa li dawn l-għaqdiet jiffurmaw parti mill-Knisja u għalhekk ma joddux bħala għaqdiet separati. Għandek numru ta' għaqdiet li huma riflessjoni tal-istess għaqda ċentrali għall-Knisja, ġifieri għandek sensiela sħiħa ta' għaqdiet minn dawk il-50 illi huma il-Knisja fid-diversi formazzjonijiet tagħha. Min-naħa tiegħu il-Ministru tal-Familja Michael Falzon qal li din il-liġi kienet tagħmel parti mill-programm elettorali tal-aħħar elezzjoni. Forsi nfakkar li kien hemm mandat elettorali ta' xi kważi 40,000 ruħ jidhirli. L-ikbar maġġoranza li qatt kien hawn ta' partit fil-Gvern. Kien hemm il-mandat li paġna kienet tal-programm elettorali. Inti naħseb li taf daqsi li kien hemm dik il-weda. Iżda anke hawn il-Ministri ta' Robert Abela qed jażlu li jqarqu għax fil-verità fil-programm elettorali tal-Partit Laburista għall-elezzjoni ġenerali tal-2017 il-kelma kannabis tidher bl-Ingliż mhux aktar minn 4 darbiet. Madankollu imkien ma tissemma l-liġi l-ġdida li l-Gvern irid ifiddex jgħaddi. Iżda f'paġna 159 jgħid biss li jitnieda dibattitu nazzjonali dwar jekk u kif għandu jkun hemm passi ulterjuri fosthom diskussjoni dwar kannabis għall-użu rikreattiv. Barra minn hekk f'paġna 103 il-programm elettorali Laburista kien jgħid li kellhom ikunu evalwati metodi għal użu aktar faċilitat u li ma jinqabadx f'burokrazija żejda, iżda l-ebda referenza għal xi liġi ġdida bħal din.